Mark Camilleri, għax mandu lebda xejra ta' egocentrizmu, staqsa x'jaħseb batekku eżattasat, x'jaħseb mit-terminu tiegħi fil-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Mela, kif qedlu kemm il-darba lil Mark, ġieli bażikament se ngħidlu affarijiet li qed tagħmlu diġà, ma se ngħidhom fil-pubbliku. Kemm qed inħoss li jaf eżatt sejħa pubbliċità. Mark Camilleri l-antik. Mark One. Għandna dil-problema issa. Le, taħt it-tmexxi ta' Mark Camilleri, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb għamel affarijiet illi aħna l-kittiba konna ilna nippretenduhom, konna ilna nistennewhom, però fl-istess waqt mux ma konniex nimmaġinaw li se jisiru, ma konna nixtiequ li se jisiru, ma dejjem jibqalek dak id-dubju, le? Ngħidu aħna il-fatt li il-fondi għat traduzzjoni b'mod partikolari kiber. Il-fatt tal-kuntatti ma' pubblikaturi barranin kiber. It-trasformazzjoni minn sempliċiment fiera tal-ktieb għal festival tal-ktieb anke jekk għad tejjeb iktar, dawn huma kollha pluses tat-terminu tiegħu fil-tmexxija tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Kif jaf Mark għax qedlu u perswas li dal-kumment qalulu għexieren jekk mhux miet ta' nies, Mark kellu bżonn jieħu kors fil-PR. Naħseb illi ħafna nies immiżinterpretawh, ħafna nies ħadu impressjoni żbaljata jew ħażina tiegħu li kieku qatt attent ma kienux joħduha. Ma dan huwa diskors li jekk jiftakar ettulu il-Lussemburg. Tista' tkun aktar preċiż x'inhu l-affarijiet li kienu jurtaw lin-nies. Għax bażikament hu kien salvaġġ, xi ħanejda b'mod salvaġġ jiena wkoll. Le, Mark huwa salvaġġ, full stop. Pereżempju, Mark inħobbu Mark kien jidħolli fil-klassi